Sigħat wara li l-Prim Ministru rilaxxa l-miżuri marbuta mal-pandemija, staqsejna lil Robert Abela għaliex għażel li ħalli għal kollox barra li tobba mill-eżerċizzju ta' risk assessment biex fassal il-miżuri l-ġodda. Bil-Prim Ministru jgħid li l-Assoċjazzjoni tat-Tobba mhumiex it-tobba. L-ewwel nett tagħmel distinzjoni bejn it-tobba f'dan il-pajjiż u l-assoċjazzjoni li il-Medical Association of Malta. Fil-kummenti li tagħna qabel il-laqgħa tal-Kabinett Abela insista li ma jistax joqgħod fuq il-pariri tal-MAM għax qal li ma kinux korretti fuq diversi aspetti tal-effetti tal-pandemija. Staqsejna wkoll il-Prim Ministru għaliex waqt il-konferenza tal-aħbarijiet fejn ħabbar il-miżuri l-ġodda ma ġiex ippreżentat ir-rapport tar-risk assessment li sar u li wassal għar-rilass tal-miżuri. Hawnhekk Robert Abela farfara fuq is-Superintendent tas-Saħħa Pubblika. Dik saqsija lill-Professur Gawċi xi hija l-Professur Gawċi li għamlitu r-risk assessment report. Intant il-Prim Ministru ta' pajjiżna għal darba oħra reġa' ħarab minn dibattitu mal-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija. Quddiem Kastilja t-tlieta filgħodu Net Television stieden lil Robert Abela għal dibattitu mal-kap tal-Oppożizzjoni. Iżda minkejja li għall-ewwel insista li hu m'għandux problema jiddibatti ma' Adrian Delija. Nevita dibattitu minn fejn tgħidha din li jiena nevita dibattitu. Nista' nassikurak li ma' Dr. Delija m'għandi ebda diffikultà li niddibatti kwalunkwe suċċess partikolarment f'kuntest fejn dan il-Gvern irreġistra f'dawn l-aħħar 4 xhur. Suċċess. U rrifjuta li jagħmel dan. Mela m'għandi ebda diffikultà niddibatti miegħu fuq l-istedina permettili, l-istedina ma silix minn Net Television, l-istedina jekk ħammorru. Permettili, l-istedina issir fil-waqt u fil-ħin opportun. Għal darba, darbtejn, tlieta. Ir-risposta tiegħi diġà weġibtek fil-bidu libera li tinterpreta kif trid int. Diġà weġibtek darba darbtejn, diġà weġibtek darba darbtejn. Kristina Majra, Net News.